Iż-Żurri, Ħalsafi u Ħalkirkop, tliet lokalitajiet viċin xulxin fin-naħa t'isfel ta' Malta fejn nhar is-Sibt li ġej se jsiru l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Fiż-Żurri Joseph Muscat tkellem kif din lokalità tibqa' l-qalb il-Partit Laburista. Għalkemm fuq din lokalità ma ħarġux biżżejjed kandidati nazzjonalisti, Joseph Muscat xorta waħda ħeġġeġ l-Żrieraq biex nhar is-Sibt li ġej joħorġu jivvutaw lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista. U jgħid li kunsill lokali ġdid se jkollu t-toroq bħala priorità u gvern ġdid se jkun impenjat li jgħin u mhux ifixkel il-kunsill lokali. F'Ħalsafi Joseph Muscat ħeġġeġ lil kull min ilu żmien twil jagħti appoġġ il-Partit Laburista u lil kull min qed jingħaqad tal-ewwel darba mal-moviment biex joħroġ u jivvota lill-kandidati Laburisti kollha. Għalli min ma joħroġ jivvota se jkun qed jagħmel pjaċir lil Gonzi PN. Fakkar biex il-vot jintirtu għalhekk il-vot għandu jingħata lill-kandidati kollha Laburisti. F'Ħalkirkop Joseph Muscat faħħar ix-xogħol li sar fl-aħħar leġislatura mill-Kunsill b'maġġoranza Laburista u jgħid li kunsill ġdid se jkompli jibni fuq it-tajjeb li diġà sar. Għalli anke f'din lokalità hemm taħlita tajba ta' kandidati żgħażagħ u oħrajn ta' esperjenza. Joseph Muscat qal li nhar is-Sibt li ġej għandu jintbagħat sinjal ċar billi l-koll nużaw b'mod tajjeb id-dritt tal-vot. Fakkar kif dawn l-elezzjonijiet il-Partit Laburista ser jibda biżvantaġġ u għalhekk il-koll iridu noħorġu nivvotaw biex flimkien inwasslu messaġġ ta' bidla anke fuq livell lokali. Fid-demokrazija tagħna